Tul il-jum tal-ħamis bdiet żjara statali tal-President Bulgaru Rosen Arsenov Plevneliev f'pajjiżna. Il-President Bulgaru ntlaqa mill-President ta' Malta Mary-Louise Koleiro Preca f'ċerimonja li minħabba l-kundizzjoni tat-temp saret ġewwa l-Palazz tal-President. Wara li ndaqqew l-unijiet nazzjonali taż-żewġ pajjiżi, il-President Bulgaru ħa bidejn il-Prim Ministru, l-Speaker tal-Kamra u l-membri tal-Kabinett. Din iċ-ċerimonja kienet segwita minn laqgħa bejn iż-żewġ Presidenti. Il-President Bulgaru regala lill-President ta' Malta mudell tal-Knisja ta' San George li tinsab fil-kapitali tal-Bulgarija Sofija u li bniet fi żmien l-Imperatur Kostantinu. Filwaqt li l-President ta' Malta Mary-Louise Koleiro Preca irregalat platt tal-fulugranu bis-salib ta' Malta. Iktar tard il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat iltaqa' ma' Plevneliev fil-Palazz ta' San Anton. Fil-ftit minuti li kienu preżenti l-ġurnalisti żewġ mexxejja tkellmu fuq il-Presidenza Maltija f'Jannar li ġej. Il-Prim Ministru Joseph Muscat elenka l-prijoritajiet ta' Malta għal meta pajjiżna jkollu it-tmum tal-Presidenza fidejh. U hawnhekk il-President Bulgaru stqar li pajjiżu għandu l-istess prijoritajiet għaldaqstant Malta se ssib l-appoġġ meħtieġ mill-Bulgarija. Il-President Bulgaru qal li qed iħares lejn il-Presidenza Maltija b'ottimiżmu u ddeskriva ż-żjara tiegħu f'Malta bħala waħda simbolika.